Wara 4 tiem mill-ħelsin ta' 3 snin ħabs, Iranjan ta' 26 sena organizza l-ħtif tiegħu stess billi qaraq bommu u lid-direttur spiritwali tal-ħabs. Huwa ċempel lid-direttur spiritwali tal-ħabs Father Hayden Williams li kien qiegħu jsib post fejn joqgħod wara li inħeles mill-ħabs il-ġimgħa li għaddiet u sostna li kien maħtuf. Għall il-qassis li kien fi triq meta l-aggressuri kienu sfurzawh jidħol fettura u saqu f'post mhux magħruf fejn rabtuh ma' siġġu. Ir-raġel għamel telefonata simili lill-ommu fl-Iran fejn qalilha li kienu qed jitolbu 2500 euro għal ħalsin tiegħu. L-ispettur tal-Pulizija Lajden Zammit qal lill-Maġistrat Leonard Caruana kif Xiran u żewġ ċittadini Maltin, Sara Zammit ta' 30 sena u Jonathan Abela ta' 39 sena, kienu involuti f'dan il-ħtif fals. It-tlieta wiġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Kif kienu mexjin il-barra mill-awla b'sorpriża, Xiran talab biex jindirizza l-qorti għax ta' iwieġeb li hu ħati. Għal din l-ammissjoni, Xiran ġie kkundannat 9 xhur ħabs u ġie ordnat jieħu trattament għal vizzju ta' droga minħabba li l-prosekuzzjoni qalet lill-qorti li l-akkużat kellu problemi serji ta' droga. Il-qorti tal-appell ċaħdet it-talba ta' Philip Cardona biex jintradlu l-bastiment MV Ellis war li 7 snin ilu inqabad midwana wara sejba ta' 3180 pakket ta' sigaretti bil-kutrabandu. Il-bastiment kien għadu kif ġilura Malta mill-Libja. Il-kaptan tal-bastiment Mario Cardona, hu sit il-bastiment, xeet li ma kienx jaf bis-sigaretti u li l-bastiment mar il-Libja għal merkanzija ta' karozzi. Uffiċjal ta' dwana xeet li instabu sigaretti f'żewġ postijiet fuq il-bastiment. Instabu madwar 80 pakket fis-supply room li l-membri tal-ekwipaġġ arfu bihom il-ta' li kienu għall-użu personali tagħhom u instabu 50 kartuna ta' sigaretti moħbija fl-engine room.